Grupp ta' 20 volontarju ħallew pajjiżna ma' sbieħ il-jum ta' tnejn lejn l-Uganda u l-Etjopja biex jinawguraw 6 proġetti tal-Fondazzjoni Sigma li bbażata f'pajjiżna favur komunitajiet li jeħtieġu sosten fil-ħajja. Il-fondazzjoni mwaqfa mill-kumpanija Maltija llum mifruxa madwar id-dinja. Iffinanzjat tali proġetti u issa qed tiftaħ żewġ skejjel ġodda li bnew fl-aħħar xhur b'risq tfal inqas ix-xhur tjati u 4 proġetti oħrajn fl-Etjopja iżjed tard. Ftit tal-ħin qabel ħallew pajjiżna One News tkellem ma' Keith Marshall, ċermen tal-Fondazzjoni Sigma, li spjegalna aktar dwar xi wassal għal din il-ħidma. Normalment aħna norjentaw il-ġbir ta' fondi fuq espedizzjonijiet ta' avventura. Iġviri biex infasslu dawn il-proġetti għamilna żewġ btaliet fuq muntanja l-Marokk. Għamilna trip fuq Kilimanjaro, l-ola muntanja li hemm fl-Afrika. Kenna 3 Camino de Santiago, iġviri mixja ta' 100 km kull darba ġo Spanja. Kien hemm ħafna affarijiet. U kompla jinnota li dan kollu kien possibbli frott ħafna u ħafna ħidma tul is-snin li mbagħad ikunu jistgħu jissarfu f'ġid tal-popli differenti li jinsabu f'sitwazzjonijiet diffiċli. Sa dan it-tant Peter Paul, membru tal-grupp tribali u volontier f'din il-missjoni, għallilna li din l-esperjenza mistennija timmarka ħajtu b'mod pożittiv. Meta taqsam l-imħabba tiegħek mal-fqir ma' dak min għandu l-bżonn, ovvjament l-esperjenza hija ħafna deep. U hija xi ħaġa li tik sodisfazzjon li tkompli tgħinek biex tkompli taħdem, biex tkompli tibni iktar proġetti li dejjem ikunu self-sustainable, x'illum il-ġurnata l-missjoni hija magħmula aktar minn self-sustainable projects u nkomplu naħdmu għal iktar proġetti fil-futur.